Statistika tal-Caritas dwar il-persuni li jabbużaw minn sustanzi qed tkompli turi li l-użu tal-kokaina qed ikompli jiżdied filwaqt li l-eroina qed titlef il-popolarità. It-trend hija li minn sena l-oħra naraw żidiet ta' nies li jiġu minħabba l-kokaina. Jekk is-sena l-oħra 25% kienu mill-eroina, dik kienet l-inqas statistika ta' nies li ġew minħabba l-eroina. Ġifieri jekk inti tara pereżempju 10 snin ilu, il-maġġoranza kienu jiġu minħabba l-eroina. Fil-fatt, fl-2021 minn aktar minn 700 klient li użaw is-servizzi ta' kontra l-vizzju ta' droga tal-Caritas, mal-45% kienu persuni li għandhom problema bil-kokaina, filwaqt li 25% kellhom dipendenza fuq l-eroina u 20% fuq il-kannabis. Anthony Gatt, direttur tal-Caritas, qal li din l-istatistika ġeneralment tkun tirrifletti x-xejriet reali fis-soċjetà u spjega kif 10% ta' dawk li jibdew jużaw il-kannabis jiżviluppaw dipendenza serja. U magħruf internazzjonalment li għandek wieħed minn kull 10 persuni li jużaw il-kannabis jiżviluppaw dipendenza severa, mod li ħajjithom tieqaf u ddur nkollu mal-mar. Gatt qal ukoll il-vizzju tal-coke ħafna drabi huwa marbut ma' xorb eċċessiv. Sfortunatament iktar fil-kultura li bniedem jisu jidħol f'ħabit li biex jiddeverti rrid juża l-kokaina u hemmhekk qed naraw ħafna relazzjoni bejn ix-xorb u l-kokaina, ġifieri xi ħadd li pereżempju jixrob ħafna li mbagħad meta jħossu ħajbda jisker juża kokaina biex jerġa' jiġi fuq tiegħu biex ikun jista' jixrob iktar. Id-direttur tal-Caritas qal li l-użu tal-kokaina qiegħed aktar ma jmur isir aġir aċċettat f'ħafna attivitajiet soċjali u d-dipendenza fuqha qiegħda dejjem tiżdied. Intant wara li fl-aħħar ġimgħat kien hemm rapporti ta' użu ta' date rape drugs, Gatt qalilna li fil-waqt li min irid ibih drogi mhux se jitihom b'xejn, din it-tip ta' sustanza għandha użu differenti u issa biex wieħed iżomm għajnejh fuq it-tazza tax-xorb tiegħu waqt li jkun barra f'bars jew clubs. Hija xorta hija rakkomandata li jekk inti tkun ġo klabb tkun aware ta' drinks li qed tixrob u ma tagħlihomx jiġru u ma tagħlihomx minn taħt għajnejk. Kristina Majra, għal Net News.